Raġel mil-Ghana ingħata sentenza ta' sena ħabs wara li ammetta l-akkużi ta' traffikar ta' droga. Ibrahim Abdal Musaħ ta' 36 sena tressa l-qorti wara li f'paċi fil-instab li kien f'possess ta' sustanzi kokaina u ecstasy mhux għall-użu personali tiegħu. Barra minn hekk inqabad fil-possess ukoll ta' 22 gramma cannabis. L-akkużi kienu aggravati jekk kif l-akkużat inqabad f'post li jinsab inqas minn 100 metru bogħod minn fejn jiltaqgħu ż-żgħażagħ. Intqal kif fuq il-mobile tiegħu instabu messaġġi li jindikaw kif l-akkużat kien jiet jiltaqa' ma' terzi persuni biex bih droga. Żewġ nisa Ingliżi musser jitħallew jieħtlu fl-Ewropa għal 3 snin wara li ffalsifikaw riżultati tat-testijiet tal-COVID-19 b'waħda minnhom wara tir-riżulta li kienet pożittiva għall-virus. Kiana Barnes ta' 21 sena u Victoria Chidibere Ajuda ta' 23 sena ammettew li għamlu dikjerazzjoni falsa lill-awtoritajiet tal-immigrazzjoni. Il-każ imur lura 22 ta' Lulju meta kif waslu f'pajjiżna iż-żewġ nisa ppreżentaw ir-riżultati foloz u ma skużaw ruħhom u qalu li kienet azzjoni tabluha.